L-Universitat ta' Malta ddiet minn proċess ta' trasformazzjoni fl-11 snin. Il-fakultajiet u d-dipartimenti qed jipproduċu riċerkaturi ta' stoffa li qed inaqxu reputazzjoni li lin minn xtutna u li kisbu l-approvazzjoni tal-iprem istituzzjonijiet u rivisti akademiċi. Illum qegħdin sitwazzjoni nista' ngħid fil-grupp tiegħi stess li għandna studenti minn barra li qegħdin jiġu jagħmlu l-istudju dottorat u Malta biex naraw kemm hemm avanzi per għandu x'jasmu ma' fejn isir ir-riċerka. Il-professur fil-Dipartiment tal-Kimika Joseph Angrima iddeskriva l-aktar proġett riċenti li twettaq mid-Dipartiment tiegħu bħala wieħed li ser ibiddel il-ħajja ta' bosta. Flimkien ma' xjenzjati oħra fl-istess dipartiment u maħolqu modelli matematiċi li meta jitħadmu f'materjali speċifiċi jitwessaw u jespandu. Dan minħabba li ma jġibux ruħhom bħal materjali oħra. L-iżvilupp tal-mudell għandu implikazzjonijiet bħall-flużu ta' operazzjonijiet meta l-materjal jintuża għall-proċeduri ta' rikostruzzjoni tal-ġilda. Dan id-disinn qed innagħmlu aħna li nipproponu aħna nistgħu nsolvu l-problemi, jiġifieri problemi reali, pereżempju din problema ta' meta jkollok ħruq fuq persuna u trid ta' biċċa ġilda biex tagħmel trapjant fuq xi ħaġa ikbar. Hija problema x min ikun ħara, irid idealment mhux taħloqlu problema ikbar meta taqtalu biċċa ġilda minn x'imkien ieħor, jiġifieri jekk aħna stajna bid-disinn tagħna. Nifaċilitaw dan il-proċess. Luke Mitz huwa l-istudent li wettaq riċerka bħala parti mid-dottorat tiegħu. U qal il-mudell għandu ħafna possibiltajiet applikabbli u qal li jittama li eventualment ikun ikkummerċjalizzat. Dan huwa l-pass li jmiss jiġifieri nippruvaw nikkummerċjalizzaw. Għalissa ħloqna l-kunċett sa nippruvaw nispandu fuqu biex nippruvaw nġibuh ħafna aktar vijabli biex tagħmlu patent jew hekk għal dak l-istata u għall-applikazzjonijiet li jista' jintuża. Ir-riċerka ser tkun ippubblikata fix-xhur li ġejjin.